Hekk kif il-Gvern ressaq l-ewwel qari għall-emendi fil-liġi tal-IVF fil-Parlament, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech inqabad jiżloq fin-niexef u mhux infurmat dwar dan is-suġġett. Dan hekk kif fil-Parlament Grech qal li l-Gvern qed iressaq dawn l-emendi fil-liġi tal-IVF wara d-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem fil-konfront ta' koppja Maltija u qal li aħjar tard milli qatt. Nixtieq niġbed l-attenzjoni nsaqsi lill-Gvern jekk kienx biss wara id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea li waslitu biex iħabbar riforma f'dan is-settur. Kif jgħid l-Ingliż, better late than never. Madankollu kien hawnhekk li l-Ministru Mirjam Dalli b'mod skiett ikkoreġiet dak li qal Grech hekk kif innutat li d-deċiżjoni mill-Qorti Ewropea saret biss fil-jiem li għaddew u staqsiet fejn kien Bernard Grech waqt il-kampanja elettorali. Lejla tax jifhem li aħna din nitkellmu fuq ir-riformi tal-liġi tal-IVF għaliex fl-aħħar jiem kien hemm sentenza ta' Qorti Internazzjonali fuq is-suġġett. Imma nixtieq inkun naf fejn kien fil-kampanja elettorali meta din għamilniha bħala proposta ewlenija tal-Partit Laburista. Meta tkellimna fuqha b'konvinzjoni. U nies jafu li dak li aħna nipproponu inwettquh għaliex aħna ngħixu għar-riformi bħalma milna u ser inkomplu nagħmlu f'ħafna u ħafna setturi. Fil-fatt ftit tal-jiem ilu brabta ma' dan anke l-Prim Ministru Robert Abela spjega li dwar din il-materja Gvern Laburista ma stennix sentenza mill-Qorti Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem biex jimpenja ruħu favur dawn il-liġijiet. Fil-fatt aħna biex tkellimna dwar dan is-suġġett ma stennejniex is-sentenza li ngħatat il-bieraħ fil-każ ta' Sinjuri Lija imma kienet waħda mill-proposti maġġuri fil-manifest elettorali tagħna. Nemmen li dan huwa qasam li wedna li se nindirizzaw fl-ewwel mitjum ta' din il-leġislatura. Intant mal-Ministru Dalli kompla il-Ministru responsabbli mir-riformi u l-ugwaljanza Byron Camilleri fejn fakkar kif l-Oppożizzjoni kienet li astjeniet dwar dan is-suġġett. Hawnhekk il-Ministru Camilleri semma kif fil-kampanja elettorali il-kap nazzjonalista Bernard Grech sejjaħ lil min ma jistax ikollu tfal biex jgħinuh ikun fil-Gvern. Ftit tal-ħinilu smajt il-kap tal-Oppożizzjoni jekk fimtu tajjeb, u nispera li fimtu tajjeb għal better late than never li tkellimna fuq l-IVF. U għamil ftit Google search ta' malaj għax niftakar l-affarijiet, tkellimt mad-Deputat Prim Ministru, taf min astjena kien membri tal-Oppożizzjoni meta ġejna quddiem dan il-Parlament u ressaqna bill sabiex ftaħna u tajna aktar opportunitajiet lil nisa, lil ġenituri sabiex isiru ġenituri. Min-naħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal kif huwa fisem il-Gvern ressaq din il-mozzjoni li permezz tagħha il-Gvern qed jagħti iżjed opportunitajiet lil dawk li jixtiequ jkunu ġenituri. Jiena Mr. Speaker illum stess ftit tal-minuti ilu għandi kemm ressaqt ġo dan il-Parlament l-ewwel qari tal-emendi tal-liġi ġdida tal-IVF. B'enerġija biex nagħtu aktar opportunitajiet lil aktar nisa jsiru ommijiet, illi aktar irġiel isiru missirijiet, illi konna aktar familji, konna aktar nanniet. Dwar dawn l-emendi fil-liġi tal-IVF, il-Partit Laburista wiegħed li jdaħħal fis-seħħ dawn il-liġijiet fl-ewwel mitjum tiegħu.